Ħabret skema ġdida li se tagħti għajnuna ta' €1,000,000 f'appoġġ lill-industrija tal-films lokali. L-iskema bl-isem Screen Support Scheme hija riżultat ta' riċerka u proċess ta' konsultazzjoni mal-partijiet involuti. L-iskema hija maqsuma f'5 sferat differenti kif spjegat id-direttur tal-Fondi u Strateġija fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Marian Kawki. Se tkun maqsuma f'5 sferat din l-iskema. Għandek l-ewwel tnejn huma pre-production dedikati għall script writing u development, imbagħad hemm tnejn oħra fuq il-produzzjoni dedikati għal short film u anke feature length u l-aħħar fera hija fuq cultural programs. Matul it-tnedija ġie spjegat kif l-applikanti li jistgħu jibbenefikaw irdu jkunu entitajiet indipendenti u l-applikanti għandhom sa nofsinhar tal-24 ta' Settembru sabiex japplikaw għal kull waħda minn dawn il-ferat. Ir-riżultati se jitħabbru lejn l-aħħar ta' Novembru. Il-Ministru għall-Kultura, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonici enfasizza l-importanza ta' din l-iskema illi għandha lan li tkompli ssaħħaħ is-setturi kulturali u kreattivi. Sostna li dawn l-oqsma inkluż dawk tal-films lokali isawru aspetti importanti u intrinsiċi tal-kultura Maltija. Il-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li din l-iskema hija tentattiv biex jimtela vojt u tibda triq twila li twassal għal aktar apprezzament tal-espressjoni ċinematografika fuq livell nazzjonali. Sur Marshall qal li din l-iskema qed issir għall-ewwel darba u hija immirata favur il-produzzjoni u t-tixrid tal-films Maltin u Għawċin.